kunsill ieħor mifni biġliet. Kien il-kunsillier tal-Marsa Dominic Spencer li kixef aktar ġlied fih dan il-Labor wara li b'mod pubbliku ddikjara li l-aħħar stqarrija li ħareġ lill-Kunsill tal-Marsa kienet gidba mill-bidu sal-aħħar. Spencer spjega li hu ilu 23 sena responsabbli mill-attivitajiet li jsiru mill-Kunsill, però din is-sena għal-jum il-lokalità is-sindku iddelega lis-segretarju eżekuttiv biex l-attività tiġi organizzata mill-amministrazzjoni u hu ma kienx ikkonsultat bl-ebda mod. Fuq Facebook huwa kiteb u ddiskriva l-ħidma li jagħmel għall-Karnival tal-Marsa, ħidma li tibda minn sena qabel u saħaq li l-permessi meħtieġa, ir-risk assessment u l-polza tal-assigurazzjoni kienu lesti. Kienu diġà saru diskussjonijiet mal-Pulizija, mal-Leża u mat-Transport Malta rigward il-pjan tal-immaniġjar ta' traffiku u kien sar kuntatt mal-qdiet u l-stakeholders kollha involuti fil-pjan tal-attività. Però għal xi raġunijiet li huma għandu l-ebda dubji dwarhom il-Kunsill tal-Marsa ddeċida li ma jorganizzax il-Karnival tal-Marsa.